L-4 filgħodu komplow il-proċeduri fil-qorti fil-kawżi relatati mal-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella feqraw l-akkużi lil numru ta' persuni ġurnata wara li dderu quddiem il-qorti fost oħrajn l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Kitch Kembri. Fit-tieni kawża l-4 filgħodu dderu 14 il-persuna oħra, żewġ kumpaniji u ditta legali. Fost dawn hemm l-eks deputat Prim Ministru Chris Fearn, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali il-Professur Edward Cicluna, żewġ eks segretarji permanenti Joseph Rapa u Alfred Camilleri u segretarju permanenti Ronald Mizzi. Dawn il-kawżi qed jimxu mal-akkużi li rriżultaw mill-inkjesta Vella li ġiet konkluża wara 4 snin u nofs waqt li ġiet ippreżentata propju fil-jum li fetħu in-nominazzjonijiet għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsill Lokali u tieħel fil-qorti Mr. Fearn għadda kumment lil ġurnalisti fejn qal li hu determinat li jkompli jiddefendi l-integrità tiegħu dan anke għax dejjem ħa kull deċiżjoni fl-interess tal-poplu u l-pajjiż inkluż dik li fl-2016 jitlob lill-Awditur Ġenerali biex jinvestiga il-konċessjoni. Jiena bħal kull ċittadin ieħor nifhem li jiena soġġett li nkun nirrispondi għal emili fil-rat kif ħanagħmel illum. Jiena fis-snin kollha li domt kemm deputat Prim Ministru kif ukoll Ministru dejjem aġixxejt biżżejjed mod korrett u allura llum nkun qiegħed llum għalmejn nkun qiegħed nibda niddefendi l-integrità tiegħi u nkompli nsostni l-integrità tiegħi. Jiena kull meta ħadd deċiżjoni dejjem ħadd favur il-pazjent u favur il-pajjiż. Fl-ewwel 6 sigħat tas-seduta tal-4 minn xejn bdiet is-seduta, jiġifieri minn 11 ta' filgħodu sal-5 ta' nofsinhar ġie ittrattat l-argument jekk għandhomx jinqraw l-akkużi jew le, peress li l-avukati difensuri għadhom ma rawx l-evidenza kollha li ħarġet mill-inkjesta. Wara li sospenda s-seduta, il-Maġistrat Leonard Caruana ħareġ jaqra id-digriet fejn ċaħad din it-talba u bekk ta' il-permess lill-prosekuzzjoni biex taqra l-akkużi miġġuba kontra dawk imres il-4. Waqt il-qari tal-akkużi, l-avukat Rebecca Spiteri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qalet kif il-prosekuzzjoni qed titlob li friżar tal-assi ta' 4 persuni u żewġ kumpaniji għal Kevin Degwara, Kenneth Degwara u Giancarlo Farrugia intalab li friżar ta' 20 miljun euro, 14 miljun euro u 20 miljun euro rispettivament. Għal Deborah Enċepil intalab li friżar ta' 40 miljun euro fil-waqt li għaż-żewġ kumpaniji DF Advocates u DF Corporate Advisor Limited intalab li friżar ta' 20 miljun euro kull wieħed. Hawn il-partijiet tad-difiża bħatlieta reġgħu talbu biex jistaqsu kif il-prosekuzzjoni waslet għall-akkużi fil-waqt li ntalab ukoll biex jiġi spjegat għal xiex waslet għal dawn in-numri tal-ifriżar tal-assi. Iżda l-qorti ċaħdet it-talba għal kontro eżami tal-prosekuzzjoni bl-avukati mill-ġdid jargumentaw li għandhom dritt jagħmlu dan biex jiġi indikat b'mod ċar x'sar matul l-investigazzjonijiet.